A parte l'isolation da sound u s-sħana, l-aperturi joffru ċertu gwadan fil-ħajatana, xidifiri. Jekk inti toqgħod fejn hemm main roads, jew hemm highways, jew airports, jew affarijiet li hemm ammont ta' storbju ġenerat fit-toroq jew fil-madwar, daw it-tip ta' aperturi qegħdin noffru soundproofing, jiġifieri ħana niżolejtjaw kemm nistgħu il-binja milli jgħaddi l-ħoss. Kif qed naqabel ukoll il-weak spot tal-binja u ma it-twiqi jew l-aperturi. Allura b'hekk għandna bżonn prodott tajjeb biex aħna nkunu nistgħu niżolejtjaw ruħna bejn l-elementi ta' barra li huma iktar każ iktar aħna nitkellmu fuq is-sħana u s-sound minn dak li hemm ġewwa. B'hekk inti tkun iktar il-quality of living taf titla' iżid iktar għax għandek iktar comfort level aħjar.